Il-kol differenti imma l-kol ħadu sem fil-ġirja tal-President għalan wieħed biex jgħinu lil ħaddieħor. Għal sen oħra eluf ta' Maltin u anka barranin ħonqu t-toroq illi waslu għal Belt Valletta. One News żar kemm il-palazz tal-President f'Ħattart minn fejn telqet il-ġirja kif ukoll Santa Venera minn fejn telqet il-mixja. Spikkat id-diversità minn student u minn tabib, minn sportiv u minn mhux soltu jeżerċita ruħu, minn Malti u minn le, minn babilitajiet differenti, minn xtaq juri l-appoġġ tiegħu lejn il-President ta' Malta u min kellu f'moħħu li qatt nar ta' ħadd b'differenza. Volontarjament, un bat min jiġri u min jimxu wkoll. Nipprovaw nagħmlu ftit minn kollox. Mhux se nimmissja l-aħħar sena speċjalment tal-President. Żgur ħan niġrija. Jiena nħeġġeġ dawk in-nies li għandhom diżabilità li tista' tagħti anke inti lil ħaddieħor. Aħna hawnhekk qegħdin bħala l-AFM qegħdin hawnhekk bħala security għal President. Nagħmlu ftit briju u sigurtà fl-istess ħin u ngħinu fl-istess ħin ukoll. Għandi ximkien il-mara u t-tifla u koll jiġru ma t-profon fitċom ma ġibni l-kelba u koll miej. Għalli niddiferdu u koll ma l-familja kolla. Biex s-sapportja biex nejnu it-tfal li għandu bżon. Inti ma tafx kif iħossu mamma, bas ma ta' tiqaf taħseb tejt. Taf kif għanna bżon nejnu għom daw n-nis. Aħna grupp ta' netball u s-sena l-oħra minnija wkoll di. Ovvjament is-sena jgħet fl-amministrazzjoni tal-partit, allura iktar inħoss li kelli nagħmel dover tiegħi u nagħmel din il-ġirja flimkien mal-President u nħeġġeġ n-nies kollha li għadin hawnhekk jieħdu pjaċir flimkien f'din. Għadin mal-Assoċjazzjoni tal-Liġi. So ħankunu grupp ta' studenti tal-Liġi ġas nagħmluha kollha. Għandi żmien, imma ġejt biex nagħti s-sapport tiegħi lil din l-attività veru worth it. U l-bambina ħobbu lil dal-President għax anke x-xemx ħarġu. We are China Medical Team. These are our doctors. They work in the Mediterranean Regional Center for Traditional Chinese Medicine, and I think it has great meanings for us to do this. Well, I'm running with the High Commission, the British High Commission. My husband, the High Commissioner. And we ran last year, and it was just such a really nice event. L-umbrella maħna ikolli jkun. Ma nix għafin naqtaw qalbnaw. Għaxin kella nitfaw kollox l-ura, għoddu għanku ħagġa ta' ġenejdu ma naħorġux. U għanki toġobni l-aspet soċjali ta' għalli kunu ħafna Maltin flimkien, forsi anki xi barranin, ħadd fil-ħodu bil-lezza tibdija. Flokkijiet viola umbrella u ħeġġa kbira biex tingħata daqqatit lil Community Chest Fund. Fl-isfond ta' diversità kbira dawn kienu l-fatturi li ġabu għaqda fl-ewwel jum ta' Diċembru 2013.